Il-Pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha b'rabta ma' każ ta' omiċidju dan wara s-sejba ta' katavru f'karozza fil-witt ta' Ħalqormi. Kellima l-korp tal-Pulizija spjega li kien l-ħabta ta' nofsinhar meta l-Pulizija kienet informata minn telefonata anonima li kienet ġejja riħa qawwija minn vettura din kienet ilha parkjata għal diversi jiem f'dan il-wiet fuq ix-xaqliba ta' San Ġorġ. Il-karozza infetħet fil-preżenza tal-maġistrat u fil-bagol fuq wara tal-karozza sfortunatament instab katavru ta' raġel. Sissa il-katavru għadu mhuwiex identifikat kif il-katavru fi stat qawwi ta' dekompożizzjoni, issa qed isir il-proċess sabiex il-katavru jinħareġ minn ġol bagol u jkun ikkonfermat jew tkun konfermata l-identità tal-persuna illi instabet. L indikazzjonijiet jidhru illi il-persuna inqatlet għal daqstant il-pulizija qiegħda taħdem fuq it-teżi ta' omiċidju. Mal-waslu l-uffiċjali investigattivi fil-post huma konfermaw li l-vettura kienet l-istess Peugeot 407 griża li kien juża Mario Farrugia, ir-raġel ta' 62 sena minn Pembroke illi l-aħħar illi kien intlemaħ kien fit-28 ta' Marzu illi għadda. Il-kellima l-Pulizija spjega li l-katavru kien ikkonfermat li huwa ta' raġel kif ukoll li ċirkostanzi li nstab fihom juru li dan kien vittma ta' omiċidju. Madankollu insista li minħabba l-fatt li raġel instab fi stat qawwi ta' dekompożizzjoni, sissa il-Pulizija għadha ma tistax tikkonferma l-identità tal-vittma u għal daqstant għadu mhux konfermat jekk il-vittma hux l-istess persuna illi ġiet irrapportata niesa. Il-karozza hija il-karozza li ġiet li aħna fl-istqarrija li tajna hija l-istess vettura, imma il-persuna li hemm ġol bagol għadu mhux identifikat minħabba li instab wiċċu motti għadu ma nkixifx u qed fi stat qawwi ta' dekompożizzjoni malli jinkixef u jkun u jekk ikun jintaref inkun nistgħu nikkonfermaw jekk hix l-istess persuna jew le ma f'dan l-istadju il-karozza li kienet irrapportata nieqsa nstabet iżda l-persuna li hemm ġo fiha għadna ma nistgħux nidentifikaw. Katavru nstab fil-but ta' wara tal-vettura b'wiċċu motti b'kutra. Madankollu mistoqsim il-ġurnalisti dwar jekk kienx hemm indikazzjonijiet jekk ir-raġel inqatilx fil-karozza jew jekk inġarx minn post ieħor. Kellima l-Pulizija sostna li f'dan l-istadju l-investigaturi mhuma qed jeskludu xejn. Il-Pulizija din anke jitkellmu ma' residenti forsi jraw xi ħaġa suspettuża fl-aħħar jiem kaw kameras ta' sigurtà dejja parti mill-xogħol investigattiv li jsir għal kull każ simili u għaldaqstant dawn jista' jkunu ta' għajnuna għalina għal dak li huwa investigazzjoni dwar dan l-omiċidju. Il-persuna rrapportata nieqsa fit-2 ta' April, Mario Farrugia, ma kienx magħruf mal-Pulizija. Naf il-waqt li dwar il-vittma se tkun l-awtopsja illi tikkonferma 100% l-identità tiegħu. Tant brabta mal-każ infetħet inkjesta mill-Maġistrat tal-Assa Gabriella Vella, il-Pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet u qed tiġbor numru ta' filmati minn kameras tas-sigurtà fiż-żona. Francisco Gatania, Net News.